Fil-jum li Russja bdiet tinvadi fl-Ukrajna, Malta għamlet analiżi tas-sitwazzjoni dwar l-impatt ta' dan fejn ħareġ kif Malta mhux se jkollha impatt sinifikanti. Sostna dan il-Prim Ministru Malti Roberta Bela waqt li kien qed jattendi għal summit speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Ma jidhirx li l-impatt dirett se jkun wieħed sinifikanti fil-fatt. Hemm bejn 60 għal 70 bastiment li ġorru l-bandiera Maltija li huma maqbudin f'territorju Ukren, ġorment fil-portijiet tal-Ukrajna, hemm żewġ ajruplani wkoll li huma reġistrati f'Malta li qegħdin maqbudin hemmhekk ukoll u mbagħad segwejna wkoll li hemm numru ta' investituri Maltin fir-Russja illi dawk kif jistgħu jiġu impattati jekk kellu jkun hemm friża tas-sistema bankarja. Però qegħdin nimmonitorjaw sew is-sitwazzjoni biex inkunu nistgħu wkoll nagħtu assistenza lil dawk l-investituri jekk ikun il-bżonn, kif l-istess waqt qegħdin ukoll insegwu sew il-kwistjoni tal-prezz tal-materja prima li tintuża fil-produzzjoni tal-enerġija, primarjament iż-żejt u l-gass naturali. Dr. Bela qal kif il-Gvern qed jagħti garanzja lil poplu Malti wawċi li l-prezzijiet tal-enerġija u l-gass se jibqgħu stabbli tkun xi tkun is-sitwazzjoni. Il-Prim Ministru Malti sostna kif il-pożizzjoni ta' Malta dwar din l-invażjoni mhijiex tkisser in-newtralità ta' pajjiżna. Il-fatt li tkellimna favur il-poplu Ukren, tkellimna favur il-paċi u favur il-ħajja. Dak ma jfissirx li b'xi mod tkellimna b'mod li ikkozzajna l-prinċipju tan-newtralità. U fil-fatt jekk wieħed iħares lejn l-artikolu tal-Kostituzzjoni tagħna li jitkellem dwar in-newtralità u non-allineament, b'ebda mod bis-sanzjonijiet li mistennija jiġu approvati fuq livell Ewropew, b'ebda mod dan ma jikser il-prinċipju tan-newtralità. Dr. Bela saħaq kif dan ma jfissirx li kull minnu Russu huwa ħażin, għal kif huwa jinsab ċert li hemm ħafna Russi li ma jaqblux mal-pożizzjoni tal-Gvern Russu. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-pożizzjoni ta' Malta favur il-paċi. Se nibqgħu nwasslu messaġġ b'saħħtu favur il-paċi u favur illi jekk ikun possibbli nemmen li l-partijiet għandhom ipoġġu madwar mejda u jibqa' jkun hemm it-tiftix għal soluzzjonijiet li waslu għal paċi u għal waqfien ta' dan il-konflitt ikraħ. Fil-konklużjonijiet ta' dan is-summit, is-27 mexxej Ewropew qablu li Russja għandha twaqqaf l-azzjonijiet militari tagħha sabiex ma jinqatlux aktar nies innoċenti. Waqt dan il-Kunsill Ewropew, il-mexxejja Ewropej tkellmu permezz ta' video conference mal-President Ukren Volodymyr Zelensky.